Il-Ftehim Settorjali għall-Forzi Armati ta' Malta jkompli inċentiva lis-suldati li jkomplu jitħarġu u li jfittxu li jtejbu il-grad tagħhom. Stqarr il-Brigadier tal-Armata Curmi li spjega kif l-inċentivi li hemm fil-Ftehim Settorjali huma mirati b'ċertu reqqa sabiex dan il-ftehim mhux biss ikun ifisser titjib fil-kundizzjonijiet tas-suldati iżda wkoll investiment dirett fil-kwalità tas-servizz li jsir mill-Armata. Stqarru koll iżdiedu l-allowances ta' dawk is-suldati li l-kundizzjonijiet minħabba n-natura tax-xogħol huma diffiċli. Hawnhekk ġab l-eżempju b'dawk is-suldati li jaħdmu fuq il-baħar fuq il-bastimenti l-kbar tal-Armata. Dawn ħafna drabi dejjem standby 24/7 biex inċempluhom jidħlu satej notice to move biex jitilqu jbaħru u għallef meta ħarġgħu jidħlu lura. Mhux kulħadd jieħu pjaċir illi da ma jistax jippjana mal-familja tiegħu. Allura dan il-pakkett inċentivajna illi fil-waqt li ollejna l-allowances ta' kulħadd b'mod kbir, però daw in-nies li forsi m'għandhom shift stabbilit illi daw jafu li jidħlu u llum u jħorġu 24 hours wara. Daw in-nies illi m'għandhomx daw il-ħinijiet ħankun qed ninċentivawhom bżieda iktar għolja minn ta' ħadd ieħor biex nattiraw iktar nies u ninċentivawhom biex jaħdmu dak ix-xogħol. Permezz ta' dan il-ftehim, il-Gvern ser ikun qed jinvesti 8.2 miljun euro aktar fis-sena fis-salarji tas-suldati. Kollox ser jibbenefikaw minn dan il-pakkett madwar 1750 soldat tal-Forzi Armati ta' Malta. Dan fil-waqt li issa ser ikunu kkumpensati s-suldati kollha li jaħdmu l fuq minn 40 siegħa fil-ġimgħa. Is-suldati kollha ser ikunu qed jaraw żieda sostanzjali fl-allowances li jeżistu fil-Forzi Armati u li jirrikonoxxu ċertu speċjalizzazzjoni. Dan il-ftehim huwa frott negozjati bejn il-Gvern u l-General Workers Union. Dan wara li l-Gvern Laburista kien ta' dritt lis-suldati li jsieħbu f'unjin tal-għażla tagħhom. Teofella mit-taqsima forzi dixxiplinati uffiċjali tas-sigurtà u tal-infurzar tal-liġi tal-General Workers Union spjega kif dan id-dritt kien fundamentali sabiex seta' jkun infassal u firmat dan il-ftehim. Din li kien daħħal il-Gvern fl-2015 u immedjatament ħaddiema bdew jorganizzaw ruhom. U dan wara li organizzajna nuħna għamilna proposti li nafu li kellna prinċipji tajbin warahom u llum il-ġurnata vera wara 5 snin imma qed naraw il-frott ta' dak kollu ta' dik id-deċiżjoni politika li kienet ittieħdek dikinhar.